Il-Gazzetta illum tirrapporta li l-kap nazzjonalista Simon Busuttil u Joe Cassar kelliem għall-edukazzjoni kellhom parti mill-vjaġġ tagħhom lejn l-Awstralja imħallsa mill-miljonarju Malti Awstraljan Harry Calleja. Skont kelliem għall-oppożizzjoni, Busuttil u Cassar marru l-Awstralja sabiex indirizzaw forum dwar id-diabete. Mhux magħruf għaliex mar Joe Cassar minflok il-kelliem attwali għas-saħħa Claudio Grech. Żewġ appartamenti fil-qalba ta' Sydney kienu mħallsa minn Calleja li huwa sit il-kumpanija Maltija Verdala Estates Limited u li ngħatalu permess biex jikkonverti s-sit tal-eks birrerija ta' Farsons fil-Ħamrun f'aktar minn 200 appartament. Calleja huwa deskritt fl-Awstralja bħala kollezzjonist tad-dejn. Nhar il-ġimgħa Simon Busuttil kellu ikla skedata mal-miljonarju Malti Awstraljan. Ta' min jgħid ukoll il-kap eżekuttiv tal-kumpanija ta' Calleja hija Anne-Marie Muscat Fenekadami, id-deputat ta' Sindku Nazzjonalista fih dan il-Kunsill Lokali tan-Naxxar. Ikkuntattjat minn illum, Simon Busuttil insista li l-unika żjara politika waqt li kien l-Awstralja mal-eks Ministru għas-Saħħa kienet mas-Senatur ta' New South Wales.